Kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tal-Kunvent Santa Teresa f'Bormla qed tiftaħ il-bibien tagħha l-Indjani Kattoliċi minn Kerala li jgħixu f'Malta biex jiċċelebraw il-Quddisa tal-Ħadd bir-rit Latin u bil-lingwa tagħhom, il-Malayalam. Il-Quddisa tiġi ċċelebrata minn patri tal-Ordi tat-Terezjani li hu Indjan u minn Kerala stess, Patri Jason Putamadesseri, wasal Malta fil-bidu ta' April. I had the privilege to offer Holy Mass in my own language, in Malayalam, because after 1 week I started saying in Malayalam our Holy Mass. U stmat li l-Indjani Kattoliċi tar-rit Latin minn Kerala f'Malta ilaħqu 3,000 persuna. Ma' TVM News, Patri Jason għalli l-provinċjal tiegħu talbu jiġi Malta biex jgħin lil patrijiet Terezjani Maltin li qed jonqsulhom il-vokazzjonijiet. After Mass also we have we come together and have some talk about ourselves. It's good. Quddis bil-lingwa Malayalam jiġi ċelebrat ukoll f'lokalitajiet oħra fosthom f'San Pawl il-Baħar. Patri Jason stqar li jinsab kuntent f'Malta u li hu parti minn din il-komunità reliġjuża ta' patrijiet. Għalkemm beħsibu jitgħallem il-Malti għalissa ma' min mhux minn Kerala bħalu qed jikkomunika bl-Ingliż. Patri Juan de Bono spjega li bil-miġja fosthom ta' Patri Jason, il-patritt tal-Kunvent ta' Bormla, qed imorru lura għal żmien meta fis-seklu 17 il-kunvent waqqaf bħala kulleġġ internazzjonali u fih għal kważi 200 sena kienu jattendu studenti minn kull rokna tal-Ewropa biex jitalmu l-lingwi qabel imorru l-missjoni. Dwar Patri Jason, Patri Juan qal li huma qut magħhom fil-komunità u fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Il-ħidma tiegħu b'differenza minn tagħna hija iktar marbuta ma' nies li huma ġejjin minn dik il-parti tal-Indja minn fejn ġej huwa. Ġifieri aħna l-appostolat tagħna huwa aktar marbut ma' Malta u parroċċi, skejjel, eċetera, u naturalment iktar marbut man-nies li jiġu minn dan il-pajjiż. Tem jgħid li fil-formazzjoni tagħhom bħala Terezjani kellhom din l-esperjenza li jgħixu ma' oħrajn minn partijiet oħra tad-dinja u bekk iħossuhom bħala familja waħda.